Is-suq barrani mit-turiżmu b'saħħtu illi qed igawdi pajjiżna kompla jkollu impatt mill-aktar pożittiv fuq in-negozji għawxin bil-maġġoranza tagħhom jew 77% qalu li d-domanda minn barra l-pajjiż is-sena li għaddiet għenet fit-titjib tal-prestazzjoni tagħhom. Dan joħroġ minn stħarriġ li sar fost in-negozji għawxin bħala parti mill-Gozo Tourism Operators Performance Review 2025. Waqt li 32% tan-negozji għawċin qalu li l-impatt kien wieħed eċċellenti, 45% oħrajn qalu li dan kien tajjeb. Ftit inqas minn kwart ta' dawk li ħadu sehem fl-istħarriġ qalu li l-impatt kien medju. Skont l-istess stħarriġ l-impatt ta' turiżmu fuq il-Gżira kien aktar b'saħħtu meta mqabbel mal-2024 b'87% tan-negozji rrappurtaw li ma reġistraw l-ebda tnaqqis jew saħansitra qalu li kellhom żieda fid-dħul. L-akbar benefiċċju ġie osservat fis-settur tal-attrazzjonijiet u l-attivitajiet turistiċi, partikolarment fost l-operaturi għall-addasa. Setturi bħat trasport u l-akkomodazzjoni esperjenzaw impatt aktar moderat. Fis-suq domestiku fejn Maltin qattaw xi jiem ta' misriħ fawdex, ir-riżultati kienu aktar maqsuma. b'45% tan-negozji jgħidu li kellhom impatt tajjeb u 44% jiddeskrivu l-andament bħala medju. L-aktar każi fejn is-suq lokali kellu impatt eċċellenti kien fis-settur tal-ikel u x-xorb. L-istħarriġ wera wkoll li żieda fid-dħul fl-2025 kienet l-aktar marbuta ma' żieda fil-klijenti b'71% tan-negozji jisħqu li tkabbir kien ġej minn aktar domanda u mhux minn żidiet fil-prezzijiet.